Meta l-erba' filgħaxija kompla jiltaqa' l-Kungress tal-Partit Laburista kienu diskussa fost oħrajn linji gwida għal manifest elettorali fl-oqsma tal-finanzi u l-ekonomija. Il-mexxej Laburista qal li r-roadmap li qed jadotta l-Partit Laburista inkluż linji gwida li qed joħorġu mill-Kungress huma konxi tal-problemi li hemm illum u se joffru soluzzjonijiet sostenibbli għal Joseph Muscat. U r-roadmap li qegħdin nadottaw hija konxja ta' dawk il-problemi. Jiġifieri ħa nitkellem ċar. Mhux qegħdin hawnhekk biex napprovaw linji gwida u eventwalment noħorġu manifest illi jagħmel sensiela ta' pledges biex imbagħad wara ngħidu wara l-elezzjoni jekk il-popja tina l-fiduċja rassibna ma issa ma ħanagħmlu xejn. Ġifieri mhux ħan nużaw it-trick li uża Gonzi PN biex ma jnaqqas it-taxxa x'hemm minn dan. Nafu għal xiex deħlin u dak li ħawwedu huwa sostenibbli. Huwa sostenibbli. Għaqal bi flusek kienet l-ewwel linja gwida li propona Joseph Muscat. Fakkar li l-finanzi tal-gvern huma tal-familji u l-intrapriżi u li f'dan kollu il-gvern għandu jkun sempliċement regolatur. Gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja irid jibżal dawk il-flus. Dak mhumiex il-flus tiegħu. Huma il-flus tal-Maltin u l-Awċin kollha. U allura jrid juża l-għaqal. Għaqal illi dawk il-flus irid jużhom bi priorità. Li dawk il-flus jmorru biex joħolqu x-xogħol. Mhux sempliċement post tax-xogħol temporanju, imma investiment għal xogħol sostenibbli. It-tieni linja gwida li propona l-mexxej Laburista huwa tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd. Il-bażi għat tkabbir ekonomiku huwa s-settur privat, bil-gvern jieħu miżuri biex il-privat jinvesti aktar u jikber aktar. Mingħajr il-privat ma nistgħux inkabru l-ekonomija. U s-soluzzjoni, il-pern tas-soluzzjoni li qegħdin nipproponu huwa ibbażat fuq it-tkabbir ekonomiku. Joseph Muscat irrefera speċifikament tal-qasam tal-manifattura li qal li dan is-settur m'għandux jibqa' jitqies bħala xi ħaġa tal-passat għaliex għall-kuntrarju għandu futur u hemm bżonn investiment dirett barrani fih. Il-politika tagħna fil-qasam tal-manifattura u fil-loqsma kollha li għandhom x'jaqsmu mal-investiment ħajkunu bbażati fuq l-idejat u mhux fuq in-nazzjonalità. Joseph Muscat qal li gvern ġdid jiġġieled il-burokrazija li qed ixxekkel l-investiment f'pajjiżna. Fl-istess ħin gvern ġdid iraħħas il-kontijiet tad-dawl b'mod sostenibbli u realistiku u mhux se jkun hemm xi taxxa moħbija wara dan. Il-mexxej Laburista temm jgħid li isem Malta irid jibda jkun sinonimu ma' kwalità f'kull qasam possibbli.